Fl-aħħar 24 siegħa ġew irreġistrati 175 każ ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna. Dan kif mill-bidu tas-sena ġew irreġistrati 2673 każ ġdid tal-pandemija. Dan kollu tħabbar fuq il-paġna ta' Facebook tal-Ministeru għas-Saħħa sabiex bekk il-każi totali minn Marzu l hawn żiedu għal 15,447. Fil-waqt li 67 persuna fihom il-virus bl-ammont totali ta' persuni mfejqa jiżdied għal 12,460. Ġimħabbar ukoll li fl-aħħar 24 sigħat il-fuħajthom żewġ persuni oħra kawża tal-COVID-19, mara u raġel ta' 75 u 74 sena rispettivament. Bekk il-vittmi totali ammontaw għal 238 b'19 il-fatalità fl-aħħar 16 jum. Ġimħabbar ukoll illi fl-aħħar 24 siegħa tilfu ħajjithom żewġ persuni oħra kawża tal-COVID-19. Bekk il-vittmi totali ammontaw għal 238 b'19 il-fatalità fl-aħħar 16 jum. Dan kollu jfisser li l-persuni attivi bil-virus jammontaw għal 2749. Mill-193 każ imħabbar tul il-jum tal-ġimgħa, 49 każ kienu qraba ta' persuni li ttestjaw pożittiv preċedentement, 15 każ minn fuq il-post tax-xogħol, 12 każ li kellhom kuntatt dirett ma' persuni pożittivi u 15 każ ieħor minn attivitajiet soċjali. Dan ifisser illi 102 persuni ma jafux minn fejn jew mingħand min ġew infettati bil-virus. Intant biż-żieda ta' diversi tipi ta' varjant madwar id-dinja bosta jinsabu mħawda dwar is-sitwazzjoni f'pajjiżna bi spjegazzjonijiet varji fl-aħħar jiem u l-possibilità li preżentament fil-pajjiż hawn 3, 4 jew sansitra 5 każi ta' varjant. Tnejn minnhom ġew mill-Ingilterra huma u waħda minnhom kienet persuna li kellha kuntatt ma' persuna li ġie mill-Ingilterra u kien ukoll pożittiv u għandna każ ieħor li għadna qegħdin ninvestigaw. U s'issa kif qed sibna dawk it-tliet każijiet li oriġinarjament konna ikkonfermajna wkoll u għandna każ ieħor li għadna qed nistennew ir-riżultati mill-laboratorju. Sibna każ ieħor ta' varjant għadna ma konfermajniex għax it-testijiet idumu biex isiru. Mux idumu biex namlu, imma t-test idum ġimgħa jinħadem. Għadna ma konfermajniex u xil-varjant Ingliż jew xi varjant ieħor. Dan fil-waqt li kienet jiġi intervistat fuq ix-xandir tal-Istat mistoqsi meta għandna naslu qrib il-jum illi fih il-poplu jerġa' jgawdi r-realtà tal-business as usual. Il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn insista illi kollox jiddependi mill-vaċċin tal-AstraZeneca. Jiddependi kemm l-AstraZeneca ħajtuna għax għandna ma nġi dik l-informazzjoni. ħajtuna dozi kmini. Ġifieri aħna miftemmin mal-AstraZeneca. Il-ftem ta' sena rridu jtuna 1,000,000 doza. Però għadhom ma qalulniex kemm ħajtuna minn daw fi frar, f'Marzu, u mbagħad f'Ottubru, f'Novembru. Ġifieri aħna li jinkwetana ftitu li l-AstraZeneca użaw ħafna mid-dożi li kellhom maħżun fl-Ingilterra. Sa dan it-tant xarejn wara l-aħħar reshuffle fil-kabinett ta' Robert Abela, finalment il-Ministru Owen Bonnici, issa responsabbli mill-koordinazzjoni tal-istrateġija l wara l-COVID-19, ħabbar il-grupp ċentrali li se jkun qed joħsib jikkoordina din il-ħidma.